Minkejja ċ-ċokon ta' pajjiżna, insibu diversi ġeneri differenti tal-għana, bħal dak filoli, il-botta u risposta, tal-banju u tal-fatt. F'din ir-rokna se nitkixfu ftit dwar tal-aħħar, jiġifieri dwar l-għana tal-fatt. Twajla ġuvni ta' żgħira, dawna kellhom sib xulxin, it-twajla semmejta kelina. L-għana tal-fatt hija essenzjalment ballata li għandha mnejn tkun fittizja, mhux bil-fors tal-fatt. Però tista' tkun fatwali, jiġifieri din tkun għana li hi miktuba, tista' tkun storja bażata fuq xi ħaġa li ġrat, pereżempju fl-1948 kien hemm serqa kbira tas-salarji ta' min kien jaħdem mal-ammiral. U hemm fatt bħal dak, tista' tkun ballata fittizja pereżempju dwar tifel li miet bikri jew li qatlitu ommu u dat tifel qed jindirizza lill-ommu. U tista' tkun anki taħlita, pereżempju waqt l-elezzjoni ġenerali ta' 62 kien hemm il-Mintoff Story li kienet kantat minn ċertu għannej kienu jgħidulu il-Papa, naturalment bħala xi ħadd li kien jappoġġa lil Perit Domenico Mintoff, u dan kien fatt li jirrakkonta l-istorja ta' Mintoff minn twelidu. Is-sena tnejn kienet isa nofs fittizja u nofs fatt għaliex għalkemm dak li kienet jgħid f'ħafna dettalji kien veru, f'affarijiet kien hemm xi affarijiet li jkunu magħdudin bħala żbalji minn storiku. Pereżempju id-data, il-sena ta' twelid ma kienetx eżatta u kien hemm affarijiet oħra hekk. Però kienet interpretazzjoni tal-ħajja ta' Mintoff bħala eroj qed jiġġieled kontra forzi kbar kontrih. U allura mill-fatti din l-għana imxiet biex saret speċi ta' epika. Kien jaħdem Martinu, tifel qawli tant grazzjuż, ix-xogħol kien laxqata qalbu, bil-għaqal jibsa għall-flus. Hemm ħafna tajbin li kważi niskrupla nsemmi ftit għax inħanħalli xi nies barra. Għaliex fil-fatt il-vuċi issir ftit iktar importanti, però issib għannejja bħal Ċikku De Giorgio tal-Fjuri. Il-Bambocciu kien kiteb ħafna li huma magħrufin. Il-Budaj Franz Baldacchino kien importanti għaliex kien wieħed minn dawk li adatta il-poeżiji miktubin biex jinqraw, pereżempju ta' George Zammit, għall-għana. Forsi fil-kamp tal-fatt l-iktar wieħed innovattiv fit-tieni parti tas-seklu 20 kien Franz Baldacchino, għaliex hu kienet jipprova, mhux kien, għamel hekk li idaħħal anki il-proża fl-għana, ġifieri kellu partijiet li kien jsu jitkellimhom. Ġifieri li kieku kelli nsemmi wieħed biss minħabba l-innovazzjoni tiegħu insemmi lil Franz Baldacchino, imma kien hemm ħafna oħra tajbin. U fl-ewwel parti tas-seklu 20 probabbilment kien Carmelo Cardona it-tapp li kien ħareġ disk fis-snin 30 u jekk nista' nżidda dettall, kien probabbilment dan id-disk li kien jindaq fil-jukebox taż-Żejtun li kien jħobb jisma' Franz Baldacchino meta kien tifel.
Rajtu xġara la kelina, għax ma zawġa impikat. Għabija it-tantazzjoni, anke l-bena abbandona dritta ħsiba. Darba tnejt lita, sabiex wara l-emma tinkwita. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.